L-Awtorità tad-Djar qiegħda toffri s-servizzi tagħha wkoll lill-pubbliku mill-uffiċini ta' Servizz.Gov Raħal Ġdid. Kull nhar ta' Erbgħa rappreżentanti tal-Awtorità tad-Djar qegħdin ikunu preżenti fl-uffiċċji ta' Servizz.Gov li jinsabu fil-binja tal-Kunsill Lokali ta' Raħal Ġdid bejn it-8 u l-11 ta' filgħodu. L-għan huwa li jonqos l-inkonvenjent tal-pubbliku li joqgħod fin-naħa t'isfel ta' Malta u flok imur fil-binja tal-Awtorità tad-Djar il-Florjana jinqeda fl-uffiċini ta' Servizz.Gov Raħal Ġdid. Mindu beda jiġi offrut dan is-servizz fl-aħħar ġimgħat l-awtorità diġà proċessat 35 każ li kellhom x'jaqsmu ma' servizzi li toffri fosthom applikazzjonijiet ġodda, rapporti ta' manutenzjoni, tarif ġenerali u ħlas ta' kirjiet fost oħrajn. Bil-pubbliku jidher li huwa sodisfatt b'dan is-servizz il-ġdid tal-Awtorità tad-Djar. L-ewwel ħaġa il-ħin l-iskariġġ meta tibda tikber, tibda tara kollox iktar doppju. Il-ġentilezza hawnhekk li nsibu hawnhekk hija kbira ħafna. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid McKay qal li b'dan is-servizz l-awtorità qiegħda tkun eqreb lejn il-pubbliku li jkollu bżonn xi servizz. Filwaqt li fakkar kif l-Awtorità tad-Djar toffri servizzi wkoll miċ-ċentru Lib tal-Qawra sabiex klijenti li jqogħdu fin-naħa ta' fuq ta' Malta jinqdew hemmhekk flok imorru għand l-Awtorità fil-Florjana. Tkun l-awtorità li toħroġ barra mill-uffiċċji ċentrali tagħha fil-Furjana u hi tadatta għal bżonnijiet tan-nies u mhux bil-kontra. Nifhmu l-importanza li llum minkejja l-iżviluppi kollha fit-teknoloġija, fil-mezzi soċjali xejn ma jista' jbiddel l-iktar ħaġa importanti l-kuntatt personali u naħseb l-iskop ta' dan il-servizz hawnhekk fejn l-awtorità tkun darba fil-ġimgħa. Is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes qal li b'dawn is-servizzi li se jiġu offruti f'Raħal Ġdid, l-awtorità qiegħda tagħti sinjal ieħor ta' kemm qed issir aktar relevanti u effiċjenti biex tkun awtorità tan-nies. Filwaqt li qal li mhux esklus li dan is-servizz jiġi estiż f'lokalitajiet oħra fi żmien li ġej.